Halleluja! Nilqaw l-udjenza ta' YouTube. Gloria l-mulej, kulħadd jgħid warajja. Grazzi mulej qaddis tal-kelma qaddisa tiegħek. Kellimni, ispirani, fejjaqni, invadili qalbi permezz tal-Ispiritu Santu u l-kelma qaddisa tiegħek. Niddikjara li qatt iktar ma ħanerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Gloria l-mulej. Mela morru fit-Testament il-ġdid. Morru fit-Testament il-ġdid. Ħanaqraw, ħankompli fuq il-messaġġ li jiena da bdejt qisu xaxari li jew ħaġek, eħlisna mid-deni. Illum naħseb il-messaġġ ħajolqod bosta nies minnkom. Għax ħajkun pjuttost affarijiet personali kif jista' jkun l-għadu jidħol fil-ħajja tal-Kristjan b'ċertu mod partikolari. Il-ġimgħa l-oħra tkellimt ma' tfajla li ħelwa, sweet, friendly, tixtieq timxi mal-mulej, imma għada qed tħossha diffiċli biex tersaq lejn il-mulej u verament tgħix għal Kristu. U l-mulej tani kelma għalija. U l-Ispiritu tal-mulej ġo qalbi għalli din it-tfajla għandha trauma. Għandha trauma, kella trauma fil-ħajja tagħha. U kella trauma minħabba xi ħaġa li ġara bejna u bejn il-papa tagħha meta kienet żgħira. U ħadd ma qalli dawn l-affarijiet, il-mulej rifraħħom li u jiena kellimta u qalt li vera. Nemmen li għada b'dada tkun magħna f'isem Ġesu Kristu għax nemmen li qiegħda fil-triq tal-fejqan. Imma morru fi ktieb tal-Luqa kapitlu 4 passaġġ li huwa popolari għalina. Jekk għandek daqsxejn mużika żgħira soft, imma daqsxejn soft biss baxxa. Luqa kapitlu 4 morru hemmhekk. Ħanorikom xi ħaġa li ta' spiss qrajnija, però forsi ma tħallni ġaqsek fil-font fuqha. Xi sente ilu fit-2017 jiena kont għamilt messaġġ jismu il-fejqan tal-qalb maqsuma u trauma. Ma tkellimna mill-punt di vista ta' fejqan għax hemm ħafna mart li huwa relatat ma' trauma. Però llum ħanetkellem kif ħafna nies jiġu affettwati fejn minħabba trauma li jkunu għaddejjin f'ħajjithom jiġu oppressati bid-demonju. Ħafna minn nies ma jarrealizzawiex din. Ħafna minn nies ma tgħaddilhomx minn moħħhom din. Fil-ktieb ta' Luqa kapitlu 4, vers 16. Hawnhekk naqraw fuq il-missjoni ta' Ġesu Kristu fuq din id-dinja. Li by the way hija l-istess missjoni tiegħi u tiegħek. Għax Ġesu jgħidilna bħal mal-missier bat lili, hekk jiena nibgħat lilkom. Amen. Vers 16 tgħid hekk. Ġie Nażaret fejn kien trabba daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibtu qam biex jaqra taħt fidejh il-ktieb ta' Eżajja l-profeta nfetħu sab fejn kien hemm miktub dan li ġejn. L-Ispiritu tal-mulej fuqi. Kemm inkom l-Ispiritu tal-mulej fuqkom? Amen. Għaxu konsagrani. Tiftakru għamilt sensiela ta' talim xi 4 lezzjonijiet fuq il-Kristu konsagrani. Bat nħabbar il-ħelsin l-imjasrin inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin id-dawl mill-ġdid lill-omja unrot il-ħelsin lil-maħqurin. Għana raħħilkom bl-Inglis, jekk għandek il-Bibja bl-Inglis, aqraħħa bl-Inglis, hija interessanti. Xikultant ġobni daqsxejn iktar bl-Inglis ċertu skritturi. Luqa 4, vers 16, jew nistgħu naqraw minn vers 17 minn l-ewwel naħseb. Mela, ħanibda naqra vers 18. The Spirit of the Lord is upon me, because He has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the broken-hearted. Dit tkellimna fuqha meta tkellim fuq il-messaġġ tal-fejqan tal-qalb maqsuma. Għalkemm trauma
nista' ngħidlek li trauma taqsamlek qalbek, imma hemm daqsxejn differenza. To proclaim liberty to the captives, the recovery of sight to the blind, and to set at liberty those who are oppressed. Il-kelma oppressed fil-Grek hija trauma. Dawk li huma għaddew minn trauma. Jaħlishom, jeħles il-dawk, iġib libertà lil dawk li għandhom trauma, li għaddew minn trauma. Morru fil-ktieb ta' Mattew kapitlu 15. Mattew 15. Kemm minnkom tafu x'inhi trauma? Kemm minnkom tafu x'inhi trauma? Aw ħafna minnkom mid-dera ma tafux. Kemm minnkom ma tafux x'inhi trauma? Trauma. Kemm minnkom ma jimpurtakom x'tagħmel x'ngħidilkom intom x'ħad tifrofru għajnejkom xorta waħda. Kemm minnkom għandkom aptit kafe cappuccino naqgħu strong bħalissa. Jew xi espresso. All right. Mela. Il-kelma trauma bil-Grik, insomma ma tagħmilx differenza tkun biċ-Ċiniż, imma l-kelma trauma tfisser li tkun deeply distressed u li jkollok esperjenza disturbanti li lilek tiddisturbak mentalment, emozjonalment. Eża saħwa hawn nies li kellhom traumas li qatt ma ħarġu minnhom. Hawn nies, però Ġesu ġie biex ifejjaq dawk anke li għandhom trauma. Issa, intom li intom parti minn din il-familja River of Love, u jekk intom m'intkomx għandkom tkunu u nilqawkom ġewwa River of Love, halleluja, però l-Iskrittura tgħidlek li aħna spiritu għandna ruħ u ngħixu ġisem. Di bil-forsi tkolli ngħidha kull darba, apparti li hawn kollna ġodda kull darba, imma għal dawk li intom imwilda mill-ġdid, aħna bejnkom nista' l-ġviri minnhom wilet minn ġdid verament ġenwinament u nista' d-dinja x'hemm differenza? X'hemm differenza? L-ispirtu biss. Aħna spiritualment biss differenti. Għandna ġisem, l-istess ġisem. Sewwa, il-sukja tagħna għadha ma nbidlitx. Ir-ruħ tagħna għadha ma nbidlitx. Għaddafmun, ġifieri aħna qegħdin fil-proċess, ir-ruħ tagħna hija fi proċess ta' fejqan. Issa meta inti titwieled minn ġdid, ġifieri aħna nafu li skont il-kelma tal-Alla inti titwieled minn ġdid billi tara fil-Ġesu Kristu bħala s-Sejt u s-Salvatur ta' ħajtek. Mela inti ħanħasikom tafu li xi ħadd li huwa mweled minn ġdid iħobb il-Ġesu u m'għandu trauma. Olidejkom. Tafu li xi ħadd? Olidejkom. Intom qed tifhmuni l-lejla. ċan kun kanti kanto kaj, tinta toko bada. Fimtuni issa? Ma nafx il-ma lingwa dik. Mera miex tank lanqas. Isma' kemm minnkom Kristjan, kemm minnkom Kristjani jolli dikom? Kristjan, verament. Kemm minnkom kunu onesti miegħi issa, mhux bil-fidi tkom titkellmu, titkellmu bil-fatti. Kemm minnkom temnu li hemm iktar li Alla għandu għalik fil-ħajja tiegħek? 100% kollha kemm aħna. Kemm minnkom temnu jew tħossu li intom wasalt, ma jasokx iktar, għax perfett pinna. Oli dek. Kemm hawn minnkom kunu onesti, sa forsi din mis-sosjali xurċiħu jistgħu jħolluhom naqas komdi. Kemm minki, jiena naf nies intqajt magħhom u anke parti mir-River of Love, tħobb il-mulej taqra l-Bibja imma hemm xi ħaġa tiblokkjak f'ħajtek u ma tistax tiskopri x'inhi. Oli dej. Minu vera onest. L-oħrajn li ma lejtux idejkom tistgħu tollu idejkom ukoll. Kemm hawn minnkom ġieli inti qed lilek innifsek, forsi bettix pubblikament, jista' jkun qed pubblika xi ħadd, imma jista' jkun hemm tgħid mulej inħobbok imma x'hemmni qed inħoss qisha xi ħaġa nieqsa xorta. Oli dej. Issa tjolaw iktar idej. Isem xi ħaġa nieqsa. Mhux flus ta' tnejli. Sewa, taf li inti tħobb il-mulej, taf li insalvat, għandek relazzjoni ma' Kristu, taf li jekk tmut, inti ħatmur fil-preżenza tal-Alla x'inti salvat bil-grazja ta' Kristu. Sewa, imma taf li hemm xi ħaġa li isek ma tista' hawn min laqas jaf kif jivverbalizza,
Imma hemm xi ħaġa li tgħadda tibboderjak. Ħasasikom mistoqsijiet. Daw ġast qed nagħmel għaddejja nużi bħalissa. Kemm minnkom ikolkom ħolm ikraħ? Olidek. Il-ħolm huwa t-tieqa tal-subconscious. Mhux dejjem. Ġieli jettilkom jista' jkun għax qadet lek xi pizza fuq l-iston kollha li bejla. Sewwa, imma ċertu ħolm jista' jkun il-video, il-vuċi tas-subconscious tiegħek. Ftakar isimgħuni aħwa. Bħala Kristjani aħna, u speċjalment nies bħal River of Love, aħna nitalmu niddikjaraw il-kelma. Aħna nitalmu li jdu nimxu bil-fidi. Aħna nitalmu u hekk tallimna l-kelma li kull kelma li toħroġ minn fomna tkun kelma tal-fidi. Imma dan huwa messaġġ differenti għalkemm xorta bil-fidi, dan issa messaġġ ta' fejn jridu niftħu u noperaw fil-fond. Daqsxejn iktar fil-fond mis-soltu. Għax dan issa huwa messaġġ fejn irridu verament, mhux għax is-soltu le, ma iktar issa ix-xogħol tal-Ispirtu Santu. Ix-xogħol tal-Ispirtu Santu. Jekk inti kellek trauma, għaw ċertu traumi jista' jaffettwak fi żwieġ. Jista' jaffettwak fis-saħħa. Jista' jaffettwak fir-relazzjonijiet oħrajn fid-ħajja tiegħek. Jista' jaffettwak fuq ix-xogħol tiegħek. Traumi. Però ċertu traumi jekk ma tiddiljax magħhom, jista' ikunu il-bib biex jidħol spiritu joppressak. Jidħol spiritu, demonju ġifieri, u joppressak. U inti qed tiddikjara l-kelma u għandek kompli tagħmel hekk. Inti qed issum u għandek kompli tagħmel hekk. Imma li kieku dawk biss huma biżejjed mela x-xogħol tal-Ispirtu Santu kieku m'għandniex nagħmluh. Inti għaliex kemm hawn minnkom tuħdu pjaċir meta xi ħadd jitlob fuqkom ikollu xi kelma ta' knowledge, word of knowledge għalik personali. Do you know what that is? L-Ispirtu Santu qed jopera deep fik. Għax dik m'hemm skrittura li inti x'ħad ikklejmja. Orajt, tista' tikklejmja dak li huwa ġenerali jiena permezz tal-ġiħed ta' Ġesu Kristu jiena nfejja. U hekk hu vera. Ma meta jkun hemm kelma li jiena ngħidlek isma' ħantikom eżempju. Pereżempju, jiena tiġi mara fuqi u li ġieli ġrat jew raġel ikun. Sewwa, u jiena ngħidilha ħammur hardcore. Inti meta kon żejra, pereżempju, kelli ħabiba tiegħi, aħna konna nisnu fl-imkien jiena di. Qedtilha kif qed nitla' fuqha di, qedtilha l-kliem. Qedtilha inti kont abbużata meta kont żgħira sesswalment. Għall-klieva. Kif bdejt titla' fuqha, il-problema li kellha hi li kienet tirriżulta minn problema anka ta' bulimja, hi kellha bżonn tinħeles minn spiritu li daħal permezz ta' trauma ta' abbuż, żgur mela. Biex jitfieq. Taf kemm hemm turruni ta' skritturi, il-mulejk qed xixjaten u jfiqu, il-mulejk qed xixjaten u jfiqu, taf kemm hemm. Qed tifhmuha. Dak huwa x-xogħol tal-Ispirtu Santu. Għalhekk għandna bżonn l-Ispirtu Santu fil-Knisja. Ħanejlikom aħwa l-Knisja minn l-Ispirtu Santu hija kull ma hija social club. Jekk inti ma nista' nispiċċa nipredika fuq l-Ispirtu Santu biss lejla, imma dan huwa xogħol tal-Ispirtu Santu li hawnhekk fejn inti tkun jiena u l-mulej reali. Bħalissa inti mal-mulej, għax inti bħalissa inti bħalissa qed wiċċ imwiċċ mal-kelma talla. Meta inti tirċievi l-kelma talla, ħanilkom hemm żewġ modi kif bniedem jinħeles. Number 1, għal dawk li ma smajtux qabel ħanejdilkom dil-kelma simgħuni sewwa. Jekk inti vera ta' Kristu, inti ma tistax tkun possedut. Infatti nista' nassigurakom 100% ġidi kollu dawn issa li ħadd minnkom huwa possedut hawnhekk. U ngħidilkom għaliex għax kieku asħal taw. Kieku jteġ kemilek toqmus u taqbiż. Imma nassigurakom li hawn ġew il-lejla hawn nies li huma oppressati. U hawn nies il-mulej irid ifejqek għax hemm spiritu qed jopera f'ħajtek li daħal permezz ta' trauma f'ħajtek.
u int Kristjan, tħobb il-mulej, jekk tmut illum tmur il-ġenna. Imma għaliex inti qed tistenn li tgħaddi minn daw it-turmenti għax trauma wkoll hija turment. Hija torment. Infatti id-demoni jissejħu tormenters. X'jagħmlu mela spiritu jidħol biex jittormentak. U int Kristjan, u tħobb il-Alla, u tħobb tiġi l-fellowship, u tħobb il-pastor. That's a good thing. Hallelujah. Praise the Lord. U hemm xi ħaġa li għadha tibblokjak. Ngħidilkom xi ħaġa aħwa. Jista' jkun il-lejla, ma nafx, ġifieri. Però taf li waħda, pereżempju, ġieli jiena rajt nies jinħelsu minn spirti għax kellhom trauma minn ġu f'ommhom. Kif? Mela meta inti issib mara il-baby ma tridux u mhux ma tridux biss tagħtih bil-pon. Dak x'qed jaqla. U jitwilet il-baby mbagħad għandu l-problemi ta' għaliex. Qed ngħidulkom estremitajiet, però jeżistu u jiġru u għaw minnhom u ħafna minn dawn in-nies qed ifittxu l-fejqan. U Ġesu ifejjaq. Halleluja. Tajtkom eżempju estrem, imma jeżisti. Qabli inti ommok qatt ma tagħtek fuq ġufek, imma jista' jkun kif twilit qalek kemm xtaqt li kont boy u inti gell. Tintejlek ħaġa, dik trauma għalik. Dik trauma għalik, għax inti taf li inti qatt minti ħadd kamel il-mami jew id-dadi kontenta. Għax issinti hemm expectation fuq ħajtek li inti qatt ma ħadd ilħaqha. Mbagħad ħarġet gay jew ħarġet lesbian. Mhux ovvja. Jew nkella ħarġet ma jistax ikollha raġel għax kull relazzjoni li jkollha ma jistax ikampa. Pastor, ma nistax ikolli raġel kull wieħed li jkolli jitlaq. Kollha kombinazzjoni. Issa anka l-iktar mara kera fid-dinja wkoll tista' ssib raġel. Aħseb vera meta tiġi xi mara qudiemi, tkun mara sabiħa minn barra u tgħidli ma nistax nistikkja ma' raġel għaliex pastor għaliex. Taħseb li m'hemmx risposta taħseb għalihom dawn l-affarijiet. U viċi versa, l-istess ukoll raġel. Anka raġel jixtieq ikun jissetilja jkollu mara u qatt ma jistax jistikkja ma' mara. U mhux għax irid ħafna nisa, anzi jixtieq jissetilja. Hemm dawk li jiġu ma' ħafna nisa, ma hemm irġiel li jkollhom daw it-tip ta' issues u ma jafux kif ħajjiddiljaw magħhom. Allura llejla x'qed nagħmel I'm doing a diagnosis. Qed tifhmu? Ħanilkom ħaġa ħwa. Raġel ħafna minn dawn l-affarijiet forsi ċertu traumi, ċertu mhux kollox, jaffettwaw iktar nisa minn l-irġiel mħabba li nara hija aktar emozzjonali. Sewwa, però ċertu taf li anke raġel jista' jiġi traumatizzat int? Taf li inti jekk raġel, pereżempju jiġi mkeċċi minn xogħlu b'mod inġust, għalih dik tista' tipalu trauma int? I'm telling you the truth, għad inħoss Spiritu Santu bħalsa ma' ġismi kollu. Mela inti tinsix li għal-mara għal ħafna nisa, mhux bil-fors kollha, u mhux qed ngħidilkom li paw fil-kċina ħslu l-platti u ħslu n-nepis biss, imma hawn ħafna nisa għalihom il-ġenna tagħhom hija id-dar jippreparaw l-ikla lir-raġel, sewwa whatever u tajjeb u xi ħaġa godli. U m'għandekx għalfejn tħossok ħażin jekk inti dik it-tip ta' mara. Sewwa, imma hawn nisa li huma ħobbu karriera. Jew hawn nisa jiġġogiljaw it-tnejn, karriera u home. Sewwa. Imma raġel ħafna drabi stereotype ħanidu iktar huwa raġel ta' karriera. Sewwa? Allura dan qed ifittex karriera, qed jilħaq karriera f'daqqa waħda xi ħadd b'mod inġust jaqtalu iż-żarda. Dak ir-raġel jitkisser, dik trauma għalih. U mingħajr jekk ma jfittix il-fejqan jew ma jsibx il-fejqan ġust, dik issir platform bib biex id-demonju jiġu jappressa. U ħafna minn daw it-traumi jistgħu jkunu drabi jiġu minn mindu tkun żgħir, tfal. Ħantikom eżempju, pereżempju, kemm il-Bibja tissemmi Marija Magdala. Dik kif daħlu la sebaxxjaten fija.
Għanaf li għaw minna ħallat il-Marija Magdala mal-Marija l-mulej għabada f'adulteru. Imma ma kienx l-istess waħda le. Imma t-nej Marija. Ma nafx minn huwa Marija intom. Għafx għad Marija? Marija? Tara jek ġbjek naħat Marija tiġanna 4-5 għadda l-idea. Imma mhuwiex l-istess waħda. Imma per eżempju dik li semmejta xaw minna ħallatom. Imma msomma ma tamiex differenza, ma tbiddilx teoloġija b'da segħazgu tal-latu. Imma il-mara li qabdet fi prostituzzjoni. Tradition, not Bible, ġifiri il-tradizzjoni li ma tikkontradixxix il-Bibja. Ta' fux kienet l-istorja ta' Marja Magdala? Tradition, tradizzjoni. Ġifiri din hija biċċa tradizzjoni li ma ssirx fil-Bibja din hija parti mit-tradizzjoni. Tradizzjoni tajt jgħidu li din il-mara li saret prostituta di kienet miż-żewġa. Kienet tħobbu żewġa. Keċċija żewġa, tiftakar f'dina kienu jgħixu f'kultura fejn il-mara kull ma inti biss oġġett. Ma ddejt li il-ħwejjeġ tajba, itlaq, divorce. Biss da. Ma sajjar tajba, divorce. Sewwa ma kien sħun biżżejjed li kell, divorce. Sewwa le ver, għax kultura hekk kienet. Mela din spiċċat ma' warba mitfuqa il-barra, tradition says, mitfuqa il-barra, tfittxet lajnuna u minn flok sabet min jajna, sabet min jabbuża. Sabet min jabbuża. U sbit tiġri minn raġel għal-raġel, minn raġel għal-raġel. U spiċċat għamlu business. Għalmenu għal-ħagġa ħagġa tal-flus. Imma li ħahna forse nħarsu lej prostituta. U ngħidu di prostituta. Mhux tab xejn mu lej jgħidilna hemm prostituti li ħajtlu qabilhom mill-reliġjużi? Għaliex? Jekk ma tafhim issew tgħid mela ħansi prostituta ħanitlu qabel pastor. Ara ma jfettilix. Sawa, imma għalix, għax il-mulej jaf minn xi xaddejt. Ja, aħna naraw biss il-biznis, imma min jaf għalix dik il-prostituta edha hemm. Għattifmu, ġili kanna nisa li ġew minn dik it-tib ta' xogħol. U l-biċċa kbira minnhom ikollhom inħelsu. Għax l-ebda mara f'sensija ma titla tikber ħajjita taspira x'ħassir hi ma tikber int prostitute. Li ma mara intom tafu tfajla taspira li ssir prostituta. Qed tifhmu? Irid ikun hemm ċirkostanzi u mbagħad mhux tab xejn jintlew b'ruxma ta' xjaten. Għax imbagħad inti tidħol issa f'kwistjoni ta' fejn hemm il-sesswalità perverża imma daħal kollu minn trauma. Għad tifhmu aħwa? Fi-ktib ta' Mattew, morru hemmhekk malaj. Mattew kapitlu 15. Are you okay, guys? Alleluja. ċertu affarijiet jekk ma jkunx għalik li nkun qed ngħid, ikun għal xi ħadd li huwa qrib tiegħek. Taf int. Mattew kapitlu 15 vers 21, vers 21. Ġesu ħareġ minn hemm u telaq lejn Tir u Sidon. U ħarġet waħda mara Kananija minn dawk l-inħawi u qabdet tajja tu tgħid: Ħenna lija mulej bin David, binti għanda fija xitan. Binti għanda fija xitan. Binti, it-tifla tiegħi. Jistgħu jiġu posseduti tfal? 100%. Jistgħu jiġu oppressati? 100%. Issa d-darba dim id-dera was probably kienet posseduta. U resaq lejh, les u lejh id-disċipli tiegħu jitolbuh u jgħidulu. Sa nafti bist. Ħenna lija mulej bin David binti għandha fija xitan u madura ħafna. Iżda hu ma weġġibiex kelma injora.
Resqu lejh id-disċipli tiegħu jitolbuh u qalilhom ma ġejtx mibgħut ħlief għan-naċ li ntilfu mid-dar ta' Iżrael. Iżda hi resqet mhux għamlet bħal xi ħud il-pastor laqqas ħares lejja jiena mhix ħaniġi iktar fellowship. Il-pastor ma qallix hello, God bless you, mela mhux iktar. Il-pastor qal xi ħaġa u verament ħadd għalija ħi m'iniex ħadarani iktar lem. Isimgħu għadi. Ġesu qalla xi ħaġa li dissa ta' tiġi ġiet offenduta. Imma dik kellha tenaċità. Di ridet xi ħaġa li qalet I'm not gonna go home without it. Hallelujah. Ma ġietx ġejt Alla mhux mibgħut għan-naċ li f'dawk ta' dar ta' Iżrael. Iżda jresqet inxteħdet qudiemu qartlu ejni mulej u huwa ġibha mhux sewwa li tieħu l-ħobs tal-ulied u tixħtu lil-ġriewi lil-klieb. Stenna ftit, Ġesu x'qed jgħidhaw li l-ħelsien nies jinħelsu mix-xitan huwa l-ħobs tal-ulied ta' Alla. Mhuwiex il-ħobs tad-dinja. Di tiġettilkom qabel imma llum qed naqraħilkom. Id-deliverance, dak li jgħidu li deliverance u tkeċċi x-xjaten, mhuwiex għad-dinja għall-Knisja. Għax once li bniedem jitwiled mill-ġdid, u mbagħad issa għandek l-awtorità tkeċċi l-ispirti minn dak il-persuna. U fil-veru sens tal-kelma naf li ħafna fid-dinja għandhom bżonn inħelsin, imma ħafna fil-Knisja għandhom bżonn jiġu meħlusa minn spiriti li daħlu minn trauma. Għax inti tkun qed tiġi hawnhekk u xorta għad baqalek ċertu issues li għadek ma ddiljax magħhom u jista' jkun għax ma kontx taf għal xiex. Jekk inti tmur pereżempju f'Mattew kapitlu morru 17, Mattew 17. Vers 14. Meta reġgħu ġew ħdejn in-nies resqu fuq wieħed raġel niżel kubtejh qudiemu qallu mulej ikollok ħnina min ibni minn tifel mit-tifel tiegħi. Għax marid b'tal-qamar u qiegħed ibbatih ħafna għax sikwit jaqa' jew fin-nar jew fl-ilma ġibtu lid-disċipli tiegħek iżda huma ma setgħux ifejquh u ġej Ġesu qal ja nies bla fidi u ħżiena kemm se ndum magħkom kemm se ndum nissapportikom ġibuli għaw mbagħad Ġesu għeddet bisħiħ lix-xitan u dan ħareġ minnu u minn dak il-ħin stess it-tifel fiq. Wara mbagħad id-disċipli resqu lejn Ġesu qalilhom weħidhom u qalilhom il-għala aħna qalulu skużawni il-għala aħna mar nexxilniex inkeċċuh u qalilhom minħabba l-fidi żgħira tagħkom. Isimgħuni bil-ħabba l-fidi żgħira biex inti tiddilja mad-demonju m'għandek bżonn ruxmata fidi jew fidi kbira. Anka liċken fidi għandek awtorità fuq il-demonju. Amen? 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 Għax testaw ngħidilkom li kieku għandkom fidi mqarda żerrija tal-mustarda, kontu tajdu li din il-muntanja warbu minn hawn u morru lem u murem. U kienet titwarrab u jkun u ma jkun xejn għalikom li ma jistax isir. Issa fit-tieni Korintin kapitlu 2 vers 11, Pawlu jgħid li l-Kristjani jgħid tkunux ignoranti, tkunux minn nuqqas tarfin biex ma tagħtux spazju għall-iskemi tad-demonju. Dak ifisser li d-demonju jista' wkoll jaħdem kontra tiegħek jekk tħallih. Morru fiktib ta' Efesin kapitlu 6 vers 12. Efesin 6:12. Din interessanti. Ġieli rajnija, però ħanorikom xi ħaġa forsi li qatt ma rajt jew qatt m'għandu ngħid bija. Vers 12. Ħanibda minn vers 10 malajr. Bil-qbija twettqu fil-bulej u saħħu fil-qawwa tiegħu, ilbsu l-armatura talla biex tkunu tifilħu tifqu qatt nassista xitan. Għax il-ġlieda tagħna mhijiex kontra d-demm il-laħam. Vers 12, innotaw. Pawlu qed jitkellem u lil min qed jindirizza? Lill-Kristjani. Pawlu jgħid din hija l-ġlieda tagħna. Tafu li d-demonju m'għandux ġlieda mad-dinja? Id-dinja tiegħu. Mhux qed jirreżistuh qed jiġġildulu? Qed nirreżistuh aħna. Amen, it-taqbida aħna għandna. Il-moment li inti set jiena ta' Ġesu Kristu għamlu l-rwiefen u għalhekk għandna bil-Malti ngħidu għamlu l-infern veru. Issa,
Jekk inti titgħallem dak li pereżempju tkellimna nhar l-erba' li għaddew, li tibda titgħallem l-awtorità tiegħek, l-identità tiegħek fi Kristu, ovvjament dak kollu li għadu jġiblek konti ma jnexxix. Imma hemm affarijiet li ċertu kristjani ma jafuhomx għadhom, waħda minnhom hija trauma. Għalkemm id-darba l-oħra kon nkellim fuq il-fejqan, imma qed nitkellem illum mod speċifiku f'ċertu spiriti jidħlu permezz ta' traumi. Permezz ta' traumi. Per eżempju, ċertu traumi, u dal-waqt nitolbu għax mhux għandhom ħafna. Naħna nafu fil-ktib ta' Ġwanni kapitlu 10 vers 10 li x-xitan jiġi biex jisraq, biex joqtol u biex jkisser. Kulħadd jgħid, ix-xitan jiġi biex jisraq, biex joqtol u biex jifarrak. Isimgħuni eżis aħwa. X'jisraqlek? Jisraqlek dak li huwa tiegħek. Ikisser dak li huwa tiegħek. Jeqret jiddistruġġi dak li huwa tiegħek. Meta ħasasikom is-sosija, meta inti titwiled miġdid, ġilli notajtu li tħossok differenti meta titwiled miġdid, kemm minnkom ħassejkom differenti? Pastor aħna nista' l-fidi ma noqgħodux nitkellmu fuq il-ħass, kemm minnkom ħassejtkom differenti? Tkellem fuq il-ħass. Jekk ħassejtek differenti, ħassejtek vera differenti, mhux just qed nemmen u nindikjara, imma ħassejt, I felt different. As a matter of fact, ħafna jgħidu waħda milli hija xi ħaġa komuni. Meta xi ħadd verament jagħti ħajtu lil Kristu, l-ewwel ħaġa li ma jħossu huwa paċi. Għaliex għax ġieli jirrenja l-prinċep tal-paċi. Alleluja. Grazzi Ġesu. Amen. One, iħossuhom ħaġa oħra isimgħuha. Ġej jaħles il dawk li huma mtaqlin. Xi jħossuhom meta jiġi Ġesu fi ħajja? Ħfief. Interesting, id-demonju iħġelek tħossok imtaqal ħasasikom is-soqsijiet. Oħra, kemm minnkom verament meta inti ddeċidejt timxi ma' Ġesu Kristu u għedt il-Ġesu vera iva, il-feelings tiegħek itbidlu. Per eżempju, qabel kienet il-ħin kollu taqbiżlek. Issa f'daqqa waħda nakajrek u qed ara. Għax kien ma rajartux lura għax qabel kont imur niklu. Kemm minnkom indunajtu? Xi ħadd għajrek u ma tajtx każ. Anzi, minn flok għajjartu tħad. U jiena id-dispeċini għax waqaf. Għalix waqaf. Kompli. Għajti film. Tiġi totalment l-oppost. Men inti vera xbin maqlub ta' kolla xinqaleb. Infatti fil-verżan tal-kelma meta ġejt Ġesu kollox ġie f'postu qabel kien maqlub. Qabel kont maqlub qabel, imissa ġej f'posti, issa sibt il-post tiegħi. Issa sibt il-manwal tal-kreatur tiegħi. Halleluja. Grazzi Ġesu. Amen. Allura, intom taf xettatu xida bħalissa? Tatu xieda għal prinċipju importantissimu. One, li d-demonju jiġi biex jisraqlek l-identità tiegħek. Ngħidulkom xi ħaġa? Taf kemm naf nies jien f'kollox, f'kull erja, qattila, ħallila, giddieba, nies jimxu jiġru man-nisa, jiġru mal-irġiel, jew jiġru ma' tnejn magħhom, ngħidulhom, jew nisa ma' nisa, jew meta vera jintaqgħu ma' Kristu, jinbidlu letteralment. Tidnejlek għaliex. Għax koll meta Kristu jinvadilek ħajtek, dak kollu li kun tad-demonju ikeċċih barra. Ikeċċih barra. Allura inti sawa, meta jekk inti pereżempju anka persuna, naf li aħna xorta jkollna tentazzjonijiet għax għandna dan il-ġisem. Għandna dan il-ġisem allura tentazzjonijiet għandna xorta. Imma għax issa twilit miġdi fl-ispirtu, issa ma tħossokx komdu tħammel dak l-affarijiet li qabel kont tagħmel. Anzi, xi kultant ikollok konflitt, il-ġisem irid mod
U l-Ispirtu qed jgħid le ma rridx. Mela sena ftit, qabel ma kellix problema jekk irid imur ma' mara naqgħu timmur, that's it. Issa ġisem irid imur, ma l-Ispirtu no, shut up. Sit. Illum xorta mmur ma' mara, ma mmur mal-mara tal-żewwiex, ovvjament. Alleluja. Għal-min irid imur ma' mara, make sure li tiżżewweġ jekk inti raġel. Jekk inti mara, u titmur ma' dak ir-raġel, iżżewġu. U jekk inti ta' Kristu, sewwa u tiffornika u tattenta għax tpoġġi ruħek fil-periklu tal-infern. Mela żewweġ. Imma qed ngħidilkom dawn l-affarijiet, u ġieli semmejtilkom di, ħanejdilkom storja bombastika, darba semmejta, din hija bombastika. Imma biex intom taraw kif id-demonju jidħol minn trauma. Mara, kont semmejtilkom xi xahar ilu għandekom? Jew xahar ilu? Mara, ta' 8 snin tiġi abbużata sesswalment mit-siju jagħmel sess magħha Malta. Mhux fil-ġungla. Fil-ġungla ta' Malta. U mhux qed nirreferi għal Sant Anton. Jew il-Buskej. Sewwa, jabbuża sesswalment u jagħmel penetrazzjoni ma' tifla ta' 8 snin. U għaw ħafna minnhom. Jista' jkun li jint edaw u ġralek hekk. Jista' jkun kien missierek, jista' jkun kien il-kuġin, jista' jkun kien ħuk il-kbir. Tidejlek ġara. Ma di tifla kibre. Sewwa. U kienet tħobb il-Alla xtalat f'kultura reliġjuża bħal ħafna minna. Jiena meta kont għadni min iġibulet minn ġdid, imma bil-mod tiegħi bħal ħafna minnkom il-mulej kont nħobbu. Imma d-nub kien jirbaħni, jilebni. Kontinwament kont niġi melaw mid-dub, illum jekk intenzjoni għandi l-awtorità u l-qawwa tal-Alla ngħidlu le. Imma meta kont għadni reliġjuż inħobb il-Kristu kif naf u ħafna drabi kont ngħidlu l-Bambi. Ma kontx naf kif jiena x'awtorità u qawwa għandi fil-mulej. Mela di tikber ta' 8 snin. Tikber ovvjament issir adulta u ta' xi teenager jew fil-bidu ta' 20 tagħha tidħol soru f'Malta, kulħadd jgħid Malta. Tagħna l-kol. Mhux vera jew. Jekk ma tidix noħodha jien, alleluja. Isma' mela di f'Malta. Tidħol soru 10 snin. Imma peress li hemm trauma f'ħajjitha u ħafna mill-Kattolċi dat-talim qatt ma jxommuh. Ikolla minn daw l-10 snin, 8 snin relazzjoni tal-lesbjana mal-madre. F'Malta. Kulħadd jgħid Malta. Tagħna l-kol. Wara 10 snin, it-turmentata miskina, ftakar Ġesu Kristu xejn li meta daw in-nies jimxi jħoss kompassjoni lejn daw in-nies. Mela di qed ftakar ġiet violentata sesswalment. Qed tfittex il-mulej. Ma sabitx il-min ħejna. Entom għadkom. Ġiletilkom kemm intkom berkin intom ta' River of Love. Kulħadd jgħid jiena mbierek. Għaxin Kristjan u għaxin River of Love. U tisħix tgħidha dik. Halleluja. Mela ta' wara kif toħroġ di toħroġ u għada għaddejja minn ruxma ta' terapija ma tistax tiskopri għaliex ħajjita hija miżerabbli. Sewwa. Tispiċċa tiżżewweġ raġel li tispiċċa tissepara u jkollha żewġ tfal minnhom. Imma tissepara. Dar raġel kien jabbuża fiżikament. Min daw jeżistu aħmada. Daw ħajjiet verament jeżistu ta'. Min wara żwieġ ta' ftit snin, u ma nafx kien żwieġ, ma kienx minn Alla żgur, imma kien xi tip ta' żwieġ. Bżewġ tfal minn dan iż-żwieġ. Tispiċċa tmur għal ħajja lesbjana ma' mara oħra. U biex tagħmilha aktar bil-leru u l-xniexel, lil din il-lesbian girlfriend iġġiba toqgħod id-dar tagħha. Fis-sodda tagħha l-eks raġel fil-kamra l-oħra u tfal fil-kamra l-oħra. Ara x'taħwit ta' pandemonju
f'dar waħda. Mela tiġi River of Love. Tiġi River of Love. U ma nafx kien il-messaġġ dakinhar, imma tiġi u kif immiss idejja fuqha tibda timmanifesta u twersaq. Tinħeles dakinhar stess mid-demonju. L-għada tiġi, mela llum kien is-sibt ukoll. Kien is-sibt, inħelset, ftakar kemm għaddiet minnu ġieħ del-mara u ġie. U l-lejla, per esempio, wara l-fellowship, ħat toħroġ għax di ma kienx taf x'ħajjol qotta f'ħajjitha. Di ħasbet li ħadd tmur x'imkien biex teħlisha, imma ġiet post fejn tinħeles. Halleluja. Allura di ġiet immanifestat li taqleb għajnejha u twerża u tifhomja minn ħala. U ma jafx laqata, inta ħabtet malla. ħablet mablata kbira. Halleluja. Gloria l-mulej. Mela di wara l-fellowship kella pjan bħas ma kienet dejjem tagħmel qabel f'ħajda toħroġ mal-ħbieb u mal-girlfriend. U tiġi l-għada tgħidli dak li. Tgħidli pastor ma nafx ġarali. Għajt li ma meta ħares lejn il-girlfriend, din minni. Mandi lebda feeling iktar leja, nitqazzez mara. ħanedilkom bl-aktar moċċar. Bl-aktar moċċar. Hawnhekk aħna River of Love. Għandna nies minn kull sfera ta' ħajja. Daw kollha li ħarġu mill-ħajja omosessuali, lesbjana, okkult, jew nkella ħajja promiscuous, jiġifieri raġel jiġri ħafna nisa jew mara tiġri ħafna ġil, kellhom kollha jinħelsu. U mhux jiena ngħidilhom jinħelsu, jintaqgħu malla u jinħelsu. Imma ħantikom pereżempju eżempju. Jista' jkun inti tifla, forsi ma ġejtx abbużata sesswalment, imma rajt l-omm u kull missier kontinwament jagħtu. Tidnejdilkom aħwa, jiena l-mara tiegħi psikologa. Minix psikologu, imma mbagħad meta tagħmilha mal-psikologa, tibda titgħallem ċertu affarijiet. Hija waħda mill-issues li ġġib trauma fit-tfal. Mbagħad saret lesbjana t-tifla, jew sar li gej it-tifel, jew kellha il-tifel ma jridx jaf b'nisa, jew ma jridx iżewweġ, jew tidaħseb għal xejn, tidaħseb law għal xejn. Għax il-bniedem ikollu trauma. Trauma tfisser li ruħek ġiet infarka. U inti dejjem tipprova tattija għax inti you are a survivor. Aħna il-bniedem mod ġenerali aħna we are survivors. Tibqa' tgħix, ħajja tikompli. Imma inti lilek qed narak minn barra ara kemm hu gustus, ara kemm ħelwa di, imma minn ġewwa mkisra mqatta. Mbagħad ant mur anċi wieħed xi reliġjuż, ejja ħambir kajna għamela ilma u kan m'għamillek xarbek u m'għamillek għaxek dak u ħarbatlek xarek. Unbetti tibda tgħid, imma għaliex, imma x'għandi nieqes mulej. Għandek bżonn ħelsien. Għax hemm spiritu għadu jitturmentak. U allura għandek ħafna Kristjani fil-ġisem ta' Kristu li għandhom traumas imma minħabba dik it-trauma daħal spiritu. Per eżempju, jekk inti xi darba tlift eben jew tifla, tarbija. Jekk inti per eżempju rajt il-lombok jew il-missek imut qudiemek. Taf xi trauma tħalli fuq dik. Jiena mhux nitkellem għal xi ħadd li pereżempju jiena wkoll missier imiet ukoll. Imma kien l-isptar u sa ċertu punt qed tistenna sewwa. Aħna xorta nibqgħu nitolbu, imma pereżempju meta jiena kellimt il-missier ġimgħa qabel qed inti lest tmur il-ġenna għal-iva. Qed inti tmur il-ġenna għal-iva.
ġim, għax jina kon nitlob il-lalla. Għatlu mulej, għatlu qabel ma tuħu l-ommi u l-missieri għajd li qabel, għal-permess. La ħatuħodob titlobni permess. La inti tajtom li ma tistax taqbad tuħodom li, titlobni permess. Għalena, amen. Imma la rritu muru. U jina metlux mur. Jina u kien għalli, mistejz, għalli lest li mur, għalli I'm ready to go. It's sad for me, but if he's in heaven, it's not sad. Tifmu? Għalina ħna diffiċli meta inti tħalli ġaħat li tħobb u għaziz, imma meta jkun ibnek u bintek. Taf kemm hawn nies imorru għand psikjatri, għand psikologi u għandhom ruxma ta' traumas. Aħwa, imma Ġesu Kristu huwa ħaj. Għazgħu li l-missjaħ il-missieri kull jum naħseb fih. Imma ngħix bit-tama li jiena xi darba ħanerġa' nara. U isbabli mhux ħanara l-istess wieħed, għax isbabli il-missieħ nara ħisab xahru bimlija. Għal dawk li intom tleqqu fuq, please avżawna meta nkunu deħlin il-ġenna. Bro, jiena taħx inti bdil daqsxejn. Alleluja. Alleluja. Mela, meta jkun hemm rape. Meta jkun hemm rape. Sewwa, meta jkun hemm mara msawta jew raġel. Traumi, abortions. Eżis aħwa 100% ngħidlek. Jekk inti għamil abortion, żgur daħal demonju fik. Żgur. Mhix ħalejlek inti qed eċċezzjoni, m'hemmx eċċezzjonijiet. Għax inti xer id-demm innoċenti. U inti meta għamlu lek abortion, qabdu Hoover u qabdu lek. U għattaħ biċċa. U dak iħalli fik fir-ruħ tiegħek trauma u jidħol demonju. Halleluja. Trauma oħra. Taf kemm hawn nies li huma traumatizzati għax kienu f'darhom bil-kwiet u daħlu xi ħadd fuqhom. Tafu nies intom li jkunu anke jekk ma jkunux daħlu fuqek, pereżempju għadni kif smajt storja ta' familja li kienu barra u kif ġew id-dar ħassew xi ħadd daħlilhom fid-dar u tgħix kif ġew avolja ma ntaqgħux mal-ħallil ġew traumatizzati. Meta inti tkun taf li xi ħadd ġaħallek f'darek, it is like violating you. Allura, ħafna mid-drabi aħna ngħidu Ġesu jħobbok 100% għall-għażmu ġek. Imma għandek bżonn tiddilja ma' il-muleti fejqek u rrid jeħilsek minn spirti ta' trauma li daħlu f'ħajtek bit-trauma. Għaliex taħseb li dan ir-raġel meta ġab il-ibnu, isimgħuni ħanejdkom ħaġa. Ma tarawx daqsxejn stramba li xi ħadd raġel iġib il-ibnu għand il-mulej ommu fejn kienet. Ma tarajx stramba li tifel jiġi qudiem Kristu biex jinħeles minn demoni, eluf ta' demoni u għadu żgħir u kapaċi jkisser iktajjen u l-ħbula u ħadd ma jista' jsommu. Naw id-demoni kollha minn fejn daħlu għadu tarbija. Naw ma traumi. It-trauma infatti huwa xjentifikat approvat għal-kemm għandi bżonn nibda xjenza x'għandi l-ikbar xjentist. Halleluja. Imma anke xjentifikament, riċenti għadni kif ġejt minn konferenza tal-IFTCC ġewwa l-Ungerija fejn kien hemm psikologu, psikjatra, tobba, psychologist minn kollox kien hemm. Jien mort bħala pastor. Għax il-mulej għallim biex imur, minn mort. Għax bdew jgħidu kif ħafna nies li jmorru fil-ħajja promiscuous tas-sesswalità jibdew minħabba għaddew minn trauma. Trauma! Ġew infarka xi ħaġa laqtiltilhom u ħażitilhom qalbhom. Traumatizzati. Ħafna mit-tfal jispiċċew jibbilgħu il-blame imma mħabba fija l-mami jġildu, mħabba fija telaq il-mami. Daw ma traumi aħwa ta' Ġesu Kristu għalhekk ġie biex ifejja nies li għandhom traumi.
Aħna meta nitkellmu fuq fejqan, ħafna drabi nitkellmu fuq fejqan, kellek uġieħu telaq, praise God għal dak. Kien hemm xi ħadd tami u ra, praise God for that. Kien hemm xi ħadd truxu, imma hemm fejqan li minn barra ma jidher xejn ħażin. Imma minn ġewwa hemm ħafna tifrik. Dik hija l-erja tas-suke, l-erja tar-ruħ, jiġifieri l-erja tal-ħsibijiet, tal-emozzjonijiet, l-erja tal-immaġinazzjonijiet, l-erja l-istampa li inti anke int għandek fuq innifsek. Meta int għandek tfal li ġew abbandonati mill-ġenitur. Trauma. U aħwa nispiċċa b'di ngħid. Praise and worship team, come please. Nispiċċa b'di ngħid di. Id-demonju, ara, Alla għandu diżinn għalik u inti maħluq fi xbija ta' Kristu. Ix-xitan irid ikisser l-ġbija ta' Kristu li għandu għalik. Bl-aktar mod ċar għal min jemmin il-Vanġelu, anke għal min ma jemmin ix-xar tal-verità, imma tista' tattivaħ u tibbenefika minnu għal min ħajemmin il-Vanġelu. Jekk inti għandek problema ta' sessualità, mhux li inti raġel tarret la mara dak normali. Jew mara għattiret dak normali. Ma meta inti taf li inti isek tittamel is-sess bħal kelba sħuna f'ta' jannar. Raġel, ġil għalu li għak dal-klim. Għalu li ma noħxek ma mux ma wahda. Taħsab li dak normali? U mux għed mal marati jow ta' għed ma nisa differenti kull ġimma jow kull jum. Għed nejlek mijiet fil-ġimma ta' fil-ġimma ta'. F'Malta tan alkohol. Naħseb il-messagġa kien għamlu fuq juda, Malta tan alkohol. Għalja kif għatek nisemmuħ veru, għalli jaraħu iktar nies, kif jaraw Malta tan alkohol. Essa saħwa, mela jekk il-mulej għandu d-żin perfetta lik, u għalla ma jgħamil zbalji, ix-xitan irid ikisser dak li l-mulej għandu għalik. U l-ewwel ħaġa ma jkissillek hija l-identità. It-trauma tiddilja ma' kriżi ta' identità. Ħanerġa' ngħidha dik. It-trauma tiddilja li inti tispiċċa jkollok kriżi ta' identità f'ħajtek. U mhux bil-fors mara ssir lesbian jew raġel sir gay jew le, jista' jkunu anzi laqqas iridu jkunu jafu jmissu mara jew raġel. Għax hawn tista' timmanifesta bil-kontra. Imma ma jistax kollhom ma jistax jissettilja ma' relazzjoni. Ma jistax kollhom żwieġ sewwa. Ma nafx għalfejn dawn ma' traumi u dawn huma spirti. Imma Kristu Ġesu ġie biex ifejja l-qalb maqsuma, biex jilliberaw u jagħti l-ħelsien minn dawk li huma traumatizzati. Halleluja. Jekk inti llum xi darba inti qetaw u tgħid li pastorina għaddejt minn trauma. Ħafna mit-tfal u Malta kemm għandna bżonn politikanti talla. Għandna bżonn politikanti talla. Għax iż-żwieġ dak li jagħti kopertura sopranaturali protezzjoni l-tfal. U ħanejdilkom bl-aktar ċaru tont. M'hemm l-ebda żwieġ quddiem Alla ta' żewġ irġieli jew ta' żewġ nisa. L-ebda. Qatt ma ħajsir. Tista' ssib qassis fals. Tista' ssib pastor fals. Jaqqadnej minn nies Alla qatt ma jaqqad dawk. Anzi nemmen tfal li jikbru f'dik it-tistib ta' ħajja, b'żewġ papajiet jew żewġ mamajiet, morru waraw il-videos, morru wara t-testimonjanzi kif jitilgħu traumatizzati. Trauma. They're always looking for mommy and mommy is not there. You're always looking for daddy and his daddy is not there. Aħwa, Ġesu jħobbok, Ġesu irid ifejqek u jekk hemm spirti li daħlu f'ħajtek permezz ta' trauma, illum inti tista' tkun meħlus. Ġesu huwa ħaj. Amen. Halleluja. Ejn nitolbu. Let's pray. Mingħajr ħadd ma jħares lawnu lem. Kun onest miegħek innifsek. L-Ispiritu Santu qiegħed jindikalek xi ħaġa fl-ispiritu tiegħek.
hemm xi area fil-ħajja tiegħek fejn inti għandek bżonn jista' jkun li kellek trauma ta' xi ħaġa f'ħajtek u għada tibboderjak sal-lum. Għada tibboderjak sal-lum. Ġesu Kristu jitifeqek. U ħan nitolbu flimkien. Kemm minnkom b'onestament, onesta, tgħid li pastor dal-messaġġ kelli bżonn nisimgħu walidi. Aħwa, ħan ngħidilkom xi ħaġa oħra. Taf li hawn nies li ġew oppressati minn dimoni meta kienu tfal. U qatt ma qalu lill-ġenituri għax jaħsbu li jgħidulhom forsi qed tiġġennen jew qed tara xi film. Ħa ngħidilkom xi ħaġa, naf li tfal jimmaġinaw. Però tikkanċellajiex barra totalment jekk jiġi t-tifel jgħidlek jgħidlek mami right monster. Issa jekk qed jaraw il-monsters minn filosofija u probabbli mhux wieħed ħajraw monster. Sewwa, imma jekk it-tifel tiegħek jara affarijiet tajbin. U f'daqqa waħda ġie jgħidlek right monster fil-kamra, għod attenta li ma jkunx vera. L-iktar ma jkunx vera. Però l-iktar ħaġa li tista' tagħmel inti li ma ħadd iswilek xejn, muraqba twitlof dik il-kamra f'isem Ġesu Kristu. Imma biex intom tkunu tafu meta jiena kont żgħir mhux tab xejn laqdu prova jattakkani. Titwerrux għal ħanilkom, però meta jiena kelli xi 16-17, id-demonju anke prova jagħmel sess miegħi. Ġi fuq is-sodda, il-sodda tiegħi baxxiet u tala fuqi. Sa ma nafx li ma demonju kien minnhom, imma naf li wieħed minnhom tala. Imma kont inwerwer I'm telling you right there, qalbi bdiet ħabbat qisha train f'bullet. Imma jiena kont miftuħ għal perverżjoni jew ukoll. Kont maddas fil-pornografija u ma kontx imwieled miġdid. Ara meta twieled miġdid. Laqqas darba ma' demonju misni. Halleluja. Imma meta kont żgħir jiena kont nara l-ispirti. Issa llum il-ġurnata u min jgħidlek mela int kont marit inti naħseb kellek xi problemi psikoloġiċi. Ma għalix problemi psikoloġiċi bħal ma taraw. Però jekk trid taħseb li trid. Għax l-ebda persuna fid-dinja ma tikkwalifikani. Jinti ġa kwalifikat minn Kristu. Alleluja. Imma jista' jkun li tfal ikun qed jaraw xi ħaġa. U tfal iktar mill-kbar għax huma aktar spiritualment suscettibbli. Huma aktar in tune. U x-xitan jibda jattakka tfal believe it or not minn xkun intom mhux meta jikbru. Mhux aħjar id-demonju jkollu lil wieħed minn żgħir. U meta jattakka l-tfal hemm indikazzjoni iktar ċara li dat tifel hemm sejħa fuq ħajtu. Dit-tifla hemm sejħa fuq ħajjitha. Biex tab xejn għadu wara kemm għamilha, u żgura xi xitan xam xi ħaġa, il-futur ma jaraħx imma xommu. Jiena nista' nkun għaddej minn triq u nxomm riħa ta' pizza ta' bsalmek il-qalb. Ma mhux qed nara ma tinxomma. Tifhem? Id-xomma. Hemm xi ħaġa ġejja. Dan għaliex Alla għandu ħajtu idejh fuqu. X'għandu l-mulej, mela ħa nipprova naħdu minn issa. U għala ħajs ma kienx Kristu għalija x'kieku jiena kont nagħmel iktar mill-ar kriminali ta' Malta. Mhux ovvja. Bħajtek xi ħaġa tittimlija. Jekk mhux bi Kristu, blanti Kristu. Amen, aħwa. Jekk inti llum jatawa l-ewwel darba u tgħid li passer jiena rrid illum nagħti ħajti lil Ġesu Kristu minn qalbi mhux reliġjuż jew issir reliġjuż, issir ta' Ġesu Kristu, ikollok inkontru ħaj ma' Ġesu Kristu rixoxt. Jekk inti dal-persuna int għall-ewwel darba tagħmel dan il-pass f'ħajtek, toħx ħares l-awlem dinja bejnek u bejn mulej. Jekk inti tittasel il-Ġesu Kristu lejla, titwilet minn ġdid, tkun salvata, nubitek maħfura olli jdejk għall-ewwel darba. Aw xi ħadd olli jdejk. Aw xi ħadd illum għall-ewwel darba tixtieq ta' ħajtek il-Ġesu olli jdejk. Olli jdejk bla mistħija, toħx istħi. Aw xi ħadd. Intom li intom ġodda llum għall-ewwel darba fejn inti mal-mulej. Ħansaqsikom mis-sosja li ku tmut illum. Int ħadd il-persen li salvat. Li ku tmut illum. Int 100% li tmur il-ġenna ħdej il-mulej. U li dek jekk inti tixtieq tkun ċert. Halleluja, bla mistħija ta' xejn. Il-lejla ħan nitolbu għal nies
li inti għaddejt bin trauma. U ħan jitolbu jekk hemm ċertu spiriti jistgħu jakkużaw anka mart. Anka mart psikoloġiku, anka mart kroniku. Inti qatt m'għaddilek bir-rasek, tmur għand it-tobba jgħidulek m'għandek xejn. Jagħmlulek X-ray m'għandek xejn. Jagħmlulek iċ-check-ups m'għandek xejn, m'għandek ruxma ta' dwejja u ġieħu u minn kollu. Mhux ovvja mela d-demonju ħajda taħlek X-ray. Smaj. Mhux ovvja. Għalhekk għandek bżonn l-Ispiritu Santu. Il-kelma qaddisa tella. Amen. Kulħadd jgħid it-talba warajja minn qalbek, jgħidha warajja minn qalbek issa stess. Kulħadd jaqaf fejn inti u taħrabx minn hawn. Qed it-talba warajja minn qalbi, minn qalbek, jgħidlu Ġesu. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Fejjaqni mulej. Minn dak kollu li mhux ġej minnek. Għand bżonnok fil-ħajja tiegħi. Invadi li ħajti Ġesu. U millum il-qoddim sir int is-sid il-mulej u s-salvatur tiegħi. Nindem minn dnubieti. Nala il-bibin kollha f'ħajti li jiena żammejt miftuħa għall-għadu. Ġesu, ejja f'qalbi, poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Aħsilni issa stess, bid-dem prezzjuż tiegħek. Ġesu, niddikjara minn fommi li jiena millum il-qudiem tiegħek u lilek biss irrid naqdi. Nikmanda lid-demonju kull spiritu ħażin u mniġġes li jipprova joppressa li ħajti. Nikmandaħ biex jitlaq minn ħajti, minn ġo ġismi, jew minn ġewwa ruħi, mill-emozzjonijiet tiegħi. Fejjaq li mulej l-emozzjonijiet tiegħi, ħsibijiet tiegħi u kull area fejn kien hemm trauma f'ħajti, mulej fejjaqni int. F'isem Ġesu Kristu niddedika ruħi, il-ħsibijiet tiegħi, l-emozzjonijiet tiegħi, il-ħsibijiet tiegħi, il-feelings tiegħi. Niddedikom lilek Ġesu. U fejn hemm trauma, nala il-bibien issa stess. U nikmanda kull spiritu ta' trauma li daħal f'ħajti, li jipprova jinħeba, nikmandaħ issa stess biex jinkixef u nikmandaħ biex joħroġ il-barra minn ruħi u minn ġo ġismi. Minn qalbi niddikjara Ġesu li bentalla l-ħaj, il-Messija u għas-sid tiegħi u s-Salvatur tiegħi. Imlini mulej issa stess bl-Ispiritu Santu. Igglorifika ismek mulej fil-ħajja tiegħi u għamel minni dak li trid int. Halleluja. Ibda ringrazzja lil mulej issa stess minn qalbek. Ringrazzja lil mulej issa stess minn qalbek. Ringrazzja lil mulej minn qalbek issa stess. Kurassi kamandrodo bossata. Ringrazzja lil mulej issa stess. Ħallu jekk tħoss xi ħaġa ddur fl-istonku tiegħek, ħallija toħroġ. Jekk tħoss xi weġġat, il-mulej tifejqek f'dik l-erja issa stess. Jista' jkun tgħidli passer ilhom snin daw l-affarijiet, jista' jkun il-mulej issa wasal iż-żmien biex tiddilja magħha. Halleluja. Jista' jkun li inti kellek il-mara tiegħek telqitek u abbandonatek, jista' jkun kellek żewġek telqek u abbandonak. Jista' jkollok ommok jew missiek abbandonak u ħalluk waħdek. Halleluja. Jekk inti xi darba kont kellek xi trauma meta kont żgħira jew żgħir u għadek issofri, ħanejdilkom aħwa waħda mit-traumi li tista' tkun qed taffettwalek ħajtek hija biża. Biża li mhix normali. Jiġifieri tibża waħdek, tibża minn dlam, tibża minn dik, tibża minn dak mhux normali. Mhux normali. Jekk inti taħseb li inti li għandek ħafna biża, jista' jkun li inti forsi xi ħadd prova jmissek meta kont żgħira,
jew kon żgħir. Babsek mod, jew missek mod li mhux xieraq u mhux sew u lilek traumatizzat dik il-ħaġa. Jista' jkun li daħal spiritu ta' trauma f'ħajtek. Daw l-affarijiet jeżistu imma l-Mulej Ġesu Kristu huwa ħaj u jirrenja f'ħajtek. Halleluja. Nixtieq ngħid il-YouTube viewers, God bless you. Narakom YouTube viewers, narakom għadha daw kollha tissegwu l-lejla, nħeġġiġkom biex jiġu għadha fil-ħodu fl-10 ta' fil-ħodu għal servizz speċjali. Pija, God bless you.